L-appell dwar l-inkjesta dwar Panama Papers se jinstema minn imħallef ieħor. Dan wara li l-imħallef Antonio Mizzi aġġorna s-seduta li jmiss għal-5 ta' Deċembru filwaqt li l-imħallef Mizzi se jirtira l-ġimgħa d-dieħla hekk kif jilħaq l-età tal-irtirar. Il-każ issa se jmur għand il-Prim Imħallef sabiex jassenjah lil ġudikant ieħor. Il-kwistjoni tmur lura għal Lulju tas-sena li għaddiet meta fuq talba tad-deputat nazzjonalista Simon Busuttil il-maġistrati Farrugia kien iddikjara li kien hemm biżżejjed elementi sabiex tibda inkjesta kriminali fil-konfront ta' post oħrajn il-Ministru Konrad Mizzi u Keith Schembri, Chief of Staff tal-Prim Ministru. Joseph Muscat, Keith Schembri u Konrad Mizzi kif ukoll Brian Tonna u Karl Cini ta' Nexia Biti, l-ex-direttur maniġerjali ta' Allied Newspapers Adrian Hillman u n-negozjant Malcolm Sherry kienu appellaw għal dan id-digriet li ma' appell kellu jinstema mill-imħallef Antonio Mizzi. Simon Busuttil kien oġġezzjona smieħ tal-appell mill-imħallef Mizzi u talab ir-rekkuża tiegħu minħabba l-possibilità ta' konflitt għaliex l-imħallef u miżżewweġ lill-MP Laburista Marlene Mizzi li għaddiet diversi kummenti politiċi dwar l-iskandlu Panama Papers. L-imħallef irrifjuta li jirrekkuża ruħu u għaldastant Simon Busuttil ressaq kawża kostituzzjonali. L-ewwel qorti laqgħet it-talba ta' Simon Busuttil iżda fid-29 ta' Ottubru li għadda il-Qorti Kostituzzjonali laqgħet l-appell tal-Avukat Ġenerali u rrevokat is-sentenza tal-ewwel qorti. Il-Qorti Kostituzzjonali qalet li fil-waqt li Simon Busuttil kien ġustifikat li hemm periklu ta' nuqqas ta' smigħ xieraq u ma setax jitlob ir-rekkuża tal-imħallef Mizzi għaliex ma jistax jitqies bħala il-vittma f'dan il-każ. Dan kollu wassal għas-seduta tal-ħamis filgħodu li kienet iddominata minn battibekki ta' natura proċedurali dwar jekk Simon Busuttil hux se jkompli l-kawża quddiem il-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem fi Strasburgu. L-avukat ta' Simon Busuttil, Jason Azzopardi, ikkonferma li hemm l-intenzjoni li l-każ jitressaq quddiem il-Qorti Ewropea. Għaldastant is-smigħ tal-appell f'Malta jiġi sospiż sakemm tinqata' l-kwistjoni kostituzzjonali fi Strasburgu. Qabel aġġorna l-imħallef Antonio Mizzi ddikjara li hu qatt ma żamma dak jew mal-ieħor u qatt ma kien jimpurtah mill-partiti politiċi. L-imħallef Mizzi se jirtira mill-kariga nhar il-ġimgħa 16 ta' Novembru u kien ilu ġudikant sa mill-1987.